ikunu l-każijiet fejn persuna tajjeb tikol iktar milli suppost però tonqos xorta, speċjalment dawn il-każijiet jiġru biss meta jkun għadu persuna ġdida l-exercise, ġdida d-dieta allura qisu kważi kważi kull ħaġa li tagħmel ukoll ħajjejna. Però iktar ma jibda jgħaddi żmien iktar noqgħdu attenti importanti. Illum ħanitkellmu fuq 5 affarijiet, 5 indikaturi ċari Brian li juruk illi dik id-dieta li jew ħatamel jew li diġà bdejt hija ħażina. Full stop. Jiġifieri, mhux se nduru mal-lewża u ħanitkellmu straight. Ħanibdew bl-ewwel waħda Brian. Jekk inti qed tagħmel dieta illi iktar tqabdek ejja milli tik enerġija, ma dak huwa sinjal ċar minn ġismek, uj, jiena mhux qed niekol li suppost u kemm suppost. Nisma' ħafna nies jgħidu li jisma'. Ma s-sitta pereżempju jkolli jabtit norqod diġà. Għajjien mitlu, jew inkella ma s-sitta mmur norqod ta' fil-verità għax ma niflaħx iktar. Da ovvjament aħna ma xċiet nitkellmu daw il-one-offs li konna. Mhux ħaġa li hija kontinwa. Ħaġa kontinwa li inti tajt pereżempju minn bdejt dik id-dieta jiena. Tant hemm ftit kaloriji li qed jibatni norqod il-ħaġa. Dik hija sinjal ċar li jisma' hi. Dik id-dieta li qed tagħmel probabbilment inti jew sibta mill-internet. Jew tajjilek xaħat li mhux kwalifikat, allura assolutament mhux tajba lik. Waħda barra. Hawn dieti oħrajn, stramba kemm stramba Brian, illi jinkoraġġuk illi inti ma tagħmilx eżerċizzju. Bil-loġika tkun hekk, illi għaxek inti ħatamel l-eżerċizzju, ħattella l-masil, allura dak ħajder fuq il-miżin. Tajba di, mela aħna l-miżin kollox. Mela aħna jekk il-miżin ma jonqosx kuljum jew kważi kważi il-ħin kollu ħataqa' d-dinja, xejn minn dan, anzi aħna rridu nibnu l-masil. Għax dak il-masil ħajollilna l-famuż metabolizmu u dal-metabolizmu ħajwassal biex aħna naħarqu iktar xaħam ġimgħa wara l-oħra. U ħanitkellem straight hawnhekk. Biex naraw dak il-miżin nieżel, ma rridu nagħmlu xejn speċjali. Ġifieri jekk jiena pereżempju niddeċiedi illi b'detriment tal-saħħti nagħmel ġurnata ma nixrobx ilma, filgħodu ħankun qed niżel għal mod tal-kelma 70. Fil-għaxija ħankun qiegħed 67. Ma jfissirx li għamil tajjeb. Ifisser li jiena dehydrated, li jiena naħħejt ħafna ilma u dak der fuq il-miżin. Allura jekk aħna minħabba raġuni li ma min jgħidlek tagħmilx training għax iżid il-masil. Allura jekk jiena noqgħod dehydrated u niżel il-miżin sinjal tajjeb da, assolutament le. Ġifieri dak il-miżin huwa biss gwida mhuwiex il-liġi, mhux hekk dak ma jonqos ifisser li mhux qed nonqos. Però aħna mi fiħan li qed noqsu Brian, ħanidulaw mill-ħwejjex kif joqogħdulna, mill-enerġija li qed tiġina iktar ta' spiss, mill-fatt li jiena pereżempju kont nagħmel kwarta eżerċizzju l nifla 20. Anka tinduna mill-ħwejjeġ, tiskanta differenza fil-ħwejjeġ, tibda tidher mill-ewwel. Impeccabli ekku. U anka nies, ġifieri, pereżempju aħna tipikament nassoċjaw id-dieta ma' persuni li jkunu kbar u jitilfu pereżempju 30 kilo, 40 kilo, li huwa tip ta' dieta tajba ħafna. Però anka min ikollu xitlef dawk iż-żewġ kilos, 3 kilos, tiskanta differenza fid-diera. Ġifieri fil-li pereżempju ma jkun hemm l-ebda definition ngħidula aħna, fil-li qisu ġismek ħaġa waħda, fil-li jibdew jiġu kreati ċertu strutturi, ċertu definition aħna nsejħula fej il-masir jibda jiġi jidher li hu separat minn ieħor u dik tagħti dik iċ-ċertu look iktar griega kif insejħula aħna. Tajjeb ta' żmien l-antenati li kienu jagħmlu dawn ħafna statwi muskulati, eċetera, eċetera. Mela dik oħra wkoll. Dieta oħra li qed turik biċ-ċar illi mhijiex sostenibbli u li inti xi darba oħra ħajkollok bżonn twaqqafha, tajjeb, huma dawk id-dieti li jgħidulek pereżempju tikolx fett sa, jew tikolx carbs sa, jew inkella protein, tikolx diment kif dejjem ngħidu illi l-persuna ma jkollix xi kundizzjoni medika. Mela jekk jiena għandi kundizzjoni medika u mort tant speċjalist, mort tant espertu għalli jagħmel hekk u hekk, mela dik hija kwistjoni oħra. Però b'mod ġenerali għal persuni li huma healthy li m'għandhom l-ebda kundizzjoni medika illi jgħidu millhom il-qudiem daqshekk carbohydrates, tajjeb carbohydrates ta' xejn, ħansibu illi dik it-tip ta' dieta ħażomma l ftit ġranet għax tant mhux se tħossok sew, b'diversi raġunijiet, daqqa pereżempju n-nervi, daqqa għandek titoqtol lil xi ħadd, daqqa reġa' ġik taf li torqod, daqqa pereżempju daqqa waħda happy, daw il-ħafna mood swings illi huma kkawżati mill-kimika tal-moħħ li tkun qed tiġi manipulata minħabba taħwit fid-dieta tiegħek. Qed juruk biċ-ċar ukoll, isma' inti m'intix il-persuna normali li kont qabel, hemm xi ħaġa ħażina, mela dik indirizza. Tista' tkun waħda minn ħafna raġunijiet illi inti drastikament naqqast il-carbohydrates. Jew inkella pereżempju, każ ieħor ta' nies illi jeliminaw kważi il-fats għax jaħsbu li jekk ma nikolx fett ħannaqqas il-body fat. Però għandhom żball enormi għax fil-verità you need that fat to burn the fat. Full stop. Issa, ftit eżempji ta' xiġrek aħna kważi neliminaw il-fett. Nibdew nitilfu mix-xahar,
l-għadam iktar ħafi, l-għadam ikun iktar, skużani, fraġli, jibda jkollna aktar problemi ta' injuries, nibdew nħossunu iktar għajjenin, again, u anka, speċjalment fejn l-irġiel, il-famuż testosteron li hu relatat ma' sex drive u s-saffariet oħrajn, illi tibda tħoss inti l-isma jiena m'għadniex l-istess persuna li kont qabel, x'għamil differenti dan l-aħħar. U jista' jkun li jkun innuqqas ta' fett fid-dieta tiegħek. Tajjeb issa naf illi fil-passat u mhux daqshekk il-bogħod kien hemm anke esperti li kienu jgħidu isma' hi jekk titonqos mill-fett inti tikolx ħafna fett, però dik ġiet abolita totalment. Jiġifieri aħna rridu nimxu ma' żminijiet tal-lum. Qabel fl-antik kienu jagħmlu id-dinja hija ċatta Brian. Illum kulħadd jaf li tonda. Jiġifieri ma sax nibqa' nemmen jiena li l-fett huma ħżiena, jekk il-fett huma provati li għandna bżonnhom ukoll. Dik importanti ħafna. Biex ħaġa nkan kompli fuq xaġa li qed tinti, naħseb anke ġieli semmejni anke fil-programmi li għaddew ukoll li huwa importanti ħafna ġieli tisma' jkun hemm nies anke jitkellmu fuq dieta li tkun ħadmet għalihom. Ekku. Mbagħad din id-dieta ħatamilha t-tija, ħatamilha l-ħabiba, ħatamilha wkoll jgħaddi d-dieta. Però id-dieta tkun għal dik il-persuna. Ġifieri jekk dik id-dieta ħadmet għalija, ma jfissirx li dik id-dieta ħataħdem fuqek. U dawn l-affarijiet ngħixuhom letteralment, Brian. Ġifieri pereżempju jkun hemm persuna mara li qed timxi ma' dieta u qed titlef il-piż. Konsekwenza ma tijiex tort, għajt isma' jiena mhux se noqgħod nagħmel li kellha lija r-raġel għat-tifla tifel kulħadd differenti. Bażikament minflok ma tgħid isma' ħanamillu ikel simili għal tiegħi ma nżidlu l-porzjon, li għażżomlu l-istess porzjon. U hemmhekk il-problemi x'se jkunu. Illi il-mara minkejla qed tonqos tħossha tajba, eċetera, eċetera. Ir-raġel miskin dan kellu isu ma doffja doqqas biss beda jiekol. Nervi bil-ġuq spiċċaj naqqarem għaliex għax id-dieta ta' persuna, mhux ta' persuna bi, da jkun għandi wġieħ ta' ras, jista' jkun mit-telf raġuni. U jista' jkun li għandi bżonn ABC u ħadd ieħor għandu bżonn XYZ. Għalu ġieħ ta' ras simili, aħseb wara li kelli u xaġa komplessa li huwa l-fuel tagħna Brian. Kif nista' jiena fuel ta' karozza żgħira. Nikkumparah ma' tip ta' fuel li għandha bżonn Ferrari pereżempju, kif jista' jkun. Tajjeb, ġifieri dawn huma tip ta' kunċett l-importanti ħafna ninżommu. L-aħħar mhux l-inqas. Dieta li qed turik bl-iktar mod ċar. Illi inti mwaħħal, mela jekk jiena nagħmel ġimgħa wara ġimgħa. U bidla fil-mod kif nidher mhux qed nara. Bidla fil-ħwejjeġ mhux qed nara. Il-miżien ma jiċċaqlaqx laqqas. Il-body fat baqa li l-istess mela ħin. Wasal iż-żmien illi dik id-dieta tkun at least modifikata biex inti tkompli mixel qudiem. U hawnhekk importanti ħafna li nfehmu kunċett wieħed, Brian, illi kull dieta xi darba ħajkollha expiry date biex niftehmu ċar. Ġifieri dak li ħadem pereżempju mill-ewwel ġimgħa sa sitt ġimgħa u f'daqqa waħda wara sitt ġimgħat inti waqgħet titlef il-piż, mhux għax id-dieta ħażina, imma x'ġismek dara dik id-dieta. U hemm bżonn mhux hekk manipulazzjoni jew tal-kaloriji, jew manipulazzjoni forsi inti minn bdejt il-laxka xi ftit, bdejt tara għajn waħda, bdejt tara li qed tagħmel progress minn naffordja nikol dik ix-xaġa żejda u niffordja immur training darba fil-ġimgħa flok li darbiet erba' u nibdew niżlin l-isfel. U jkun hemm bżonn li isma' ħi, ħanġa poġġi bil-qiegħda ħanar naqra x'inhu jiġri. Ħanitkellem ma' min jifhem, ħanitkellem ma' min għandu esperjenza ma' minn ħadem ma' klijenti oħra bħali, ħalli nara x'ħanaqbad nagħmel. U minn hemmhekk inkomplu mixin. Però ejjew ma nkunux ras nibsa, ma ngħidux isma' la dik ħadmet ma' persuna miegħi ħa taħdem żgur. Irridu nsibu dak li verament jaħdem għalina. U kif ħansibu dil-għajnuna, Brian? Ħansibu dil-għajnuna mhux billi nfittxu fil-internet u nniżlu l-ewwel dieta li nsibu. Imma mmorru għand minn studja għand min jifhem u min jaħdem f'dawn l-affarijiet. Ħanifrankaw mhux biss il-ħin, ħanifrankaw l-enerġija li jiena mhux noqgħod nipprova dik imbagħad għaddej iż-żmien, mela ħela ta' żmien ukoll, ħanifranka anke l-flus. Għaliex għax iż-żmien il-ħin huwa x'inhu huma flus ukoll. Mela jekk jiena ħlejt xeba flus fuq xi prodott illi ma jaħdimx. Jew inkella ħallast jien naf xi membership qatt ma mort, dak huwa kollha ħela ta' flus ukoll. Li kieku investejt. Rasu tmur għand professjonist, ovvjament. Jiena jekk għandi mhux ħanejt isma' issa ħanieħu ftit larinġi nara jgħaddilix. Imbagħad wara ġimagħtejn ngħid baqa' m'għadilix ta' ħmur għand tabib. Ħlejt ġimagħtejn u għamil ġimagħtejn fis-sodda għal xejn. Eżatt. Matteus, grazzi ħafna, nawgurawlek ukoll anke lajt it-tajjeb. Lilek u l-kru kollu, nselli għal kulħadd hawnhekk dejjem ikun hawn riħa. Dejjem u llum ravju, Ravju, tajjeb ura. Tajjeb. Nikkontrolla aħna. Naħseb staqsejt il-persuna żbaljata fuq. Le tajjeb nista' seraħlek, moħħok kemm tieħu bħal dejjem. Ekku. Grazzi ħafna Matteus, appuntamenti ieħor flimkien ikun anke bħallum ġimgħa aħna minn hawnhekk ħammurru għall-aħħar set ta' riklami u eżattament kif niġu lura ħankomplu b'aktar tisir u b'aktar craft.